Wasanna fi stadju fejn huwa importanti ferm li jkollna aċċess għaċ-ċertifikat tal-vaċċin tal-impjegati kollha. Hekk qalet il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwierer wara li ftit tal-jiem ilu l-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li mhux se tibqa' tkun ippubblikata ettra biex persuna toħroġ mill-kwarantina. Issa il-kwarantina se tiġi ordinata meta wieħed jirċievi l-COVID positive test hekk kif fih se jkun hemm l-ordni lil membri li joqogħdu fl-istess residenza tal-persuna li hija pożittiva joqogħdu fi kwarantina. It-tul ta' din il-kwarantina tiddependi jekk il-persuni ikunux ivvaċċinati jew le. Tkellimna ma' Marisa Xwierer fejn spjegatilna iktar fid-dettall dak li qed titlob il-Kamra tal-Kummerċ. L-employer għandu jkollu aċċess għal vaccine certificate ta' dak il-persuna li jimpjega biex ikun jista' jiddetermina il-kwarantina tiegħu da fil-fatt kemm twila. Anki biex ma jkunx hemm abbużi. Il-Kamra tal-Kummerċ tisħaq li għandna nistriħu iktar fuq iċ-ċertifikat tal-vaċċin anke f'implementazzjoni tal-kwarantina. Rigward il-familjari, nħossu li hija estetika li wieħed jitlob ukoll vaccination status tal-familjari li jkun jgħixu fl-istess dar. Aħna qed nirrakkomanda huwa li nimxu fuq il-vaccine status tal-individwu li jkun impjegat tagħna jekk verament nemmnu fihom daw il-vaccines sul importanti li nistrieħu fuqhom daqsxejn iktar anki fl-implementazzjoni tal-kwarantin. Hija żiedet tgħid li l-Kamra tal-Kummerċ ilha żmien twil titlob li jkollha aċċess għaċ-ċertifikat tal-vaċċin anke sabiex il-ħaddiema kollha jkunu protetti. Il-Malta Chamber tappella lill awtoritajiet tas-saħħa sabiex jevalwaw dak li qed jiġi implementat f'pajjiżi oħra u jikkunsidraw li jitnaqqas il-perjodu ta' kwarantina anke fid-dawl taż-żieda tal-loti tal-booster.